Fl-Ewropa aktar minn 7 miljun żagħżugħu għandhom il-Karta Ewropea taż-żgħażagħ, 10,000 minnhom huma Maltin. Bħala parti mit-tnedija tal-Karta Ewropea taż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ f'Malta jkunu jistgħu jgawdu minn aktar minn 22,000 skont fit-42 pajjiż. Dawn ikopru diversi aspetti tal-ħajja, bħal-edukazzjoni, is-saħħa, l-ivvjaġġar u d-divertiment. Dan id-dokument mhux biss jiffaċilita l-mobilità għal ivvjaġġar iżjed aċċessibbli, iżda jappoġġja wkoll programmi edukattivi u skemi ta' taħriġ u saħħa. Il-benefiċjarji huma żgħażagħ bejn 13 u 30 sena. Ma' TVM News id-direttur tal-Assoċjazzjoni tal-Karta Ewropea taż-żgħażagħ, Manel Sanchez, iddeskriva dan id-dokument bħala għodda li tiżgura opportunitajiet ġodda u tikkomunika solidarjetà fost iż-żgħażagħ madwar l-Ewropa. Fisser il-benefiċċji tal-iskontijiet. Spain, for example, you have a special discount in all the trains transportation in Spain, which is more than 25%. So if you want to visit from Madrid to Barcelona to Malaga to Sevilla, you have the National Railway of Spain, which offers you a 25% discount. But if you go to Portugal, which is the country nearby, then you can stay in the network of the hostels that are called pousadas in Portugal with a 50% discount with your friend. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kita Zoparditanti qal li din l-inizjattiva li tiffoka fuq l-impenn tal-Gvern biex issaħħaħ l-opportunitajiet taż-żgħażagħ u jkabbar il-potenzjal tagħhom. Sejjaħ dan id-dokument bħala investiment dirett fil-futur taż-żgħażagħ. Spjega li din mhijiex biss iżda skema ta' benefiċċji, iżda mezz li bih ikun żgurat li żgħażagħ ikollhom il-mezzi sabiex iħolmu aktar u jagħtu semhom fis-soċjetà.